Is-sit internazzjonali The Economist ta' ċertifika b'saħħtu lil pajjiżna u l-ekonomija Maltija dan hekk kif is-sit internazzjonali rinomat qabbel is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea u ħa in konsiderazzjoni l-wirjiet tagħhom f'ħames kategoriji importanti għall-ekonomija dawn jinkludu id-domanda għal prodotti u s-servizzi bl-isfidi tal-inflazzjoni, id-dejn tal-pajjiż, id-demografija fis-suq tax-xogħol, id-dekarbonizzazzjoni u d-dipendenza fuq awtokraziji. Hawnhekk The Economist poġġa lil Malta fit-tieni post mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fi klassifikazzjoni tal-midalji, The Economist assenja 4 midalji tad-deb lil Malta u oħra tal-bronz f'dawn il-5 kategoriji. L-unika pajjiż Ewropew li jaqbes lil Malta u l-Irlanda li jingħata 4 tad-deb u waħda tal-fidda. Fl-istess ħin pajjiżi b'ekonomiji ferm akbar minna, bħal Franza u l-Ġermanja ma natawx iżjed minn 2 midalji tad-deb u waħda tad-deb rispettivament. L-4 midalji tad-deb pajjiżna kisibhom fil-kategoriji fejn jitlu id-domanda għal provisti u servizzi, id-dekarbonizzazzjoni, l-amministrar tad-dejn u n-nuqqas ta' dipendenzi fuq awtokraziji. Fil-kategorija tad-domanda The Economist ħa in konsiderazzjoni tal-inflazzjoni kemm żdiedet fl-aħħar snin minħabba il-pressjonijiet internazzjonali. Hawnhekk Malta tinsab mal-ewwel 10 pajjiżi fl-Unjoni Ewropea hekk kif pajjiżna għandu inflazzjoni inqas minn dik tal-medja fost is-27 stat membru. Dwar id-dejn, The Economist tenna li pajjiżna wkoll għandu fost l-aktar dejn ikkontrollat minn fost l-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan waqqa kull kritika li ssir kontinwament mill-esponenti tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Fil-kategorija ta' dekarbonizzazzjoni, Malta għandha it-tieni l-inqas rata mill-industriji ta' konsum tal-elettriku u l-gas għal produzzjoni tal-enerġija fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Dan ir-riżultat seta' jinkiseb grazzi għal aktar inċentivi mill-Gvern favur iżjed investimenti fl-enerġija rinnovabbli li jipprovdu aktar effiċjenza fl-enerġija. Kategorija oħra fejn Malta ingħatat midalja tad-deb minn The Economist kienet dik tan-nuqqas tad-dipendenza kummerċjali fuq awtokraziji. Hawn ħareġ li pajjiżna għandu biss 5% tal-kummerċ tiegħu ma' pajjiżi simili li jpoġġina mal-ewwel 7 pajjiżi fl-Unjoni Ewropea fil-klassifika ta' The Economist. Dan ifisser li Malta għandha riskju baxx fuq il-katina tal-provista ta' pajjiżna minħabba li m'għandux irbit ma' pajjiżi b'riskju għoli ta' konflitt kemm politiku u anke ekonomiku. L-unika kategorija fejn pajjiżna jikklassifika fit-tielet post dik tad-demografija da minħabba li l-popolazzjoni densa ta' pajjiżna u n-naqas ta' ħaddiema biex jimtlew f'xogħlijiet f'pajjiżna. The Economist stemma iż-żminijiet ta' inċertezza u sfidi internazzjonali mingħajr preċedent fosthom bil-gwerra fl-Ukrajna li ġabet magħha żieda fil-prezzijiet tal-enerġija u l-għoli tal-ħajja u issa il-gwerra fil-Lvant Nofsani. Hawnhekk intqal li l-medja ta' tkabbir fl-ekonomija tal-Unjoni Ewropea u ta' inqas minn 1% bid-differenza għal Malta fejn tkabbir mhux biss u mal-4 darbit iżjed iżda wkoll wieħed sostnut u konsistenti. Dan ir-rapport internazzjonali pożittiv fuq pajjiżna jingħaqad ma' dawk li ħarġu mill-Fond Monetarju Internazzjonali u l-aġenziji Fitch u DBRS Morningstar.